Folla enormi ġabret quddiem Prim Ministru b'viżjoni li fl-ewwel jum ta' Mejju 2016 fisser kif dan huwa l-aqwa mument fejn ikun iċċelebrat Jum il-Ħaddiem. Dan għax qatt ma kien hawn nies jaħdmu daqs illum. Dak tal-Prim Ministru kien diskors b'element kbir ta' ottimiżmu, iżda fl-istess ħin kien ukoll diskors realistiku. Ara kif minkejja l-inkiseb ħafna għad baqa' xi jsir biex titjib il-kwalità tal-ħajja tal-familji Maltin u Għawċin. Il-weġat ħbib tiegħi inmissuhom bidejna. Il-weġat insolvuhom b'xogħolna. Fil-waqt li nafu li qatt ma kien hawn xogħol daqskemm għamilna. Li jataw minnu qiegħed paga baxxa wisq. Nafu illi jataw minnu fil-faqar u dik hija s-saħħa li għandna li għas-sentejn li ġejjin dawn il-problemi insolvuhom ukoll. Fl-aħħar 3 snin il-Gvern ħadem qatih biex jeleb l-isfidi li sab. Sfidi mistennija u oħrajn li faċċja mingħajr mistenni u biex ifisser dan il-Prim Ministru uża l-analoġija tad-dar tal-familja. Għandna bidla li qed isseħħ. Malta li qed tinbidel. Iżda ħbieb tiegħi tagħmlux l-iżball ma nagħmlux l-iżball li naħsbu li l-progress huwa inevitabbli. Li l-affarijiet jisiru waħedhom. Ħbieb tiegħi ta' qabilna ħallewlna dar li minn barra ma kienitx tidher ħażin. Iżda minn ġewwa kienet imkissra, kienet xi ħaġa illi ma stajniex inkomplu ngħixu fija. Iżda il-Gvern ma qadx jilmenta. Minflok ħadem biex isir iktar fil-waqt li ħadd ieħor kienet jikkritika biss. Tenna kif minkejja li jista' jkun hemm xi nuqqasijiet li jerfa' r-responsabilità tagħhom bħala kap tal-Gvern hemm qbil dwar id-direzzjoni li qabad pajjiżna. Illi jien u sħabi kollha għandna enerġija, għandna ħeġġa illi fis-sentejn li ġejjin dak kollu li għamilna nirdoppjaw. Namlu aktar xogħol, impattu għall-iżbalji li għamilna u ntejbu fuq it-tajjeb kbir illi għamilna għax għandna lilkom magħna, għax għandna l-poplu magħna, għaliex il-poplu qed juri fejn iħabbat il-polz tiegħu. Nirringrazzjakom ta' din is-saħħa li qed tittuna, nirringrazzjakom tal-li intom ħaġa waħda magħna. War li lista twila ta' proġetti li l-Gvern se jaħdem fuqhom fis-sentejn li ġejjin, il-Prim Ministru seta' jispjega dwar kif l-għażla hija ċara. Bejn movimentu pajjiż li jrid aħjar u nies li huma bitter lejn dak illi kapaċi jagħmel dal-pajjiż. Hija għażla ċara bejn il-pożittiv u n-negattiv. Hija għażla ċara bejn is-serenità tagħna illi nafu it-tajjeb li għamilna ma nafu wkoll l-iżbalji u l-isteriżmu ta' ħaddieħor li l-ewwel kisser id-dar u issa jrid iċwievet lura. Il-Prim Ministru fiem ukoll kif l-għażla ibejn min joħloq il-ġid u jqasmu fost il-poplu u min il-ġid joħolqu biss għal ftit tal-qalba. Għażla min jiġġieled il-prekarjat u min il-prekarjat ħolqu. Fuq kollox hija għażla bejn min iwetta u min kellu ċans iwetta iżda falla. Għażla bejn min huwa onest illi jaħdem b'onestà u anke fl-iżbalji ikollu l-onestà li jammetti u min huwa disonest biżżejjed li jgħid li qatt ma jagħmel żball. Għażla bejn it-tkabbir ekonomiku u l-bailout. U għalhekk ħbieb tiegħi jien illum nixtieq ngħidilkom kelma waħda. Grazzi. Grazzi illi ġejtu. Grazzi illi tajtu dan is-sinjal. Imlejtuna b'saħħa u kuraġġ li ma bħalu. Imlejtuna b'determinazzjoni kbira u għedkom minnaw li ħanaħdmu kull jum
dejjem aktar u kull jum il-bidla qiegħda fina u kull jum inkomplu naħdmu bil-ħeġġa tagħkom u nuru li verament Malta qed tinbidel. Nirringrazzjakom.